Kienet ġurnata impenjattiva sa minn kmieni filgħodu għall-President Miriam Spiteri de Bono meta l-ħabta tad-9 stelqet mir-residenza tagħha f'Birkirkara lejn il-Belt Valletta u fil-kapitali qabel il-ġurament tal-ħatra saret il-quddiesa solenni konċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna fil-Konkatedral ta' San Ġwan fejn attendew fost l-oħrajn il-President Emeritu George Vella u s-Sinjura tiegħu, il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek flimkien ma' Martu Emery Grek, l-Speaker Angelo Farrugia u l-membri parlamentari. Waqt l-omelija l-Arċisqof indirizza lill-President Spiteri de Bono fejn saħaq illi matul il-5 snin li ġejjin taħt it-tmexxija tagħha għandu jitkattar is-sens ta' għaqda f'pajjiżna. Il-poplu tagħna għaċċan għall-għaqda u sliem. Nitolbu għalik, Aziza President elett, biex fil-Presidenza tiegħek tkompli fuq dak kollu li bnew il-predeċessuri tiegħek u timpromuovi spiritu ta' kollaborazzjoni, lealtà u armonija fost il-Maltin u l-Awċin kollha. Matul l-omelija Monsinjur Scicluna appella b'saħħa sabiex matul il-Presidenza tagħha tesprimi f'kull ċirkustanza il-prinċipji bażiċi tal-Kostituzzjoni, ħtieġa kontinwa ta' dialogu rispettuż, il-ħelsien minn kull ħiel ta' suspett ta' korruzzjoni u l-klijenteliżmu, is-saltna ta' dritt, il-ħarsien ta' drittijiet fundamentali ta' kull ħlejqa umana u d-difiża tal-ambjent naturali. Intant, matul il-quddiesa pparteċipaw raba ta' Miriam Spiteri de Bono biż-żewġ ulieda, Elena Kepelkjur u John Spiteri de Bono jaqraw l-ewwel qari u s-salm responsorjali rispettivament. Marti t-tifel tagħha Esmeralda rati t-tieni qari f'din il-quddiesa. Sinifikanti wkoll il-font li n-neputijiet tal-President Pippa u Beppe Spiteri de Bono ta' 7 u 5 snin u Alexandra u Paul Tipo ta' 14 u 12 sena tellaw l-offerti f'din ċelebrazzjoni.